Il-gvern jibqa' jisma' fosthom il-vuċi ta' tfal u żgħażagħ li mhumiex biss il-Maltin ta' għada iżda anke iċ-ċittadini tal-lum. Kien dan il-messaġġ li għadda il-Prim Ministru Bertabela waqt it-tnedija tal-Proġett Rights immexxi mill-Fondazzjoni Maltija għal ġid tas-soċjetà. Dan il-proġett soċjali sar permezz ta' fondi Ewropej u ħidma b'kooperazzjoni mal-Ministeri għall-Gvern Lokali u għall-Edukazzjoni flimkien mal-Assoċjazzjoni tal-Kunsill Lokali. F'diskors li għamel il-Prim Ministru Bertabela sostna kif fil-ġimgħat li ġejjin se jibda jitlaqqa uffiċjalment il-Youth Advisory Forum dan wara li saru l-interviews mill-Bord tal-għażla apposta li fih kien hemm ukoll rappreżentanza tal-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ il-KNZ. Dr. Abela tenna li pajjiżna għamel bidliet kbar fit-tisħiħ tal-vuċi taż-żgħażagħ fosthom bil-vot 16 u anke permezz tal-introduzzjoni ta' emenda legali li twassal biex tirrispetta il-vot fl-elezzjonijiet tal-Kunsill Lokali fit-totalità tiegħu f'każ li komunità taħtar żagħżugħ ta' 16 jew 17-il sena biex jokkupa il-kariga ta' sindku jew viċi sindku. Il-Prim Ministru semma wkoll il-garanzija tfal li għaweda elettorali tal-Gvern immexxi minnu li se tibqa' issaħħaħ il-vuċi ta' tfal permezz ta' investiment wiesa'. Dan il-proġett qed jitmexxa mill-President Emeritu Mary Louise Correiro Preka u ma' News spjegat lan tiegħu. Il-proġett huwa maħsub biex ninżlu fil-komunitajiet flimkien mal-kunsilli lokali, flimkien mal-iskejjel allura hemm kollaborazzjoni anke bejn il-Ministeri biex inħeġġu tfal isiru ċittadini attivi ħassiba kritiċi u jipparteċipaw fil-ħajja tal-komunità permezz tal-kunsilli tagħhom. One News kellem ukoll mal-Kummissarju għat-tfal li laqet dan il-proġett. Hija xi ħaġa sabiħa immensa u jiena nemmen fiha anke bħala Kummissarju għat-tfal fil-parteċipazzjoni tagħhom. It-tfal għandhom ħafna x'joffru u hija xi ħaġa sabiħa li qegħdin ilaqgħu it-tfal nagħtuhom dak l-ispazju għax fuq kollox dak huwa dritt tagħhom li huma jipparteċipaw u jgħidulna huma x'iridu. U naturalment aħna min-naħa tagħna u mbagħad insegwu dak li jgħidu u nwettquh kemm jista' jkun għall-futur u għall-ġid tagħhom stess.